F'temp ta' 6 xhur kien hemm 36 persuna li bidlet il-ġeneru uffiċjali tagħha fuq iċ-ċertifikat ta' twelid. Kien f'April ta' din is-sena li pajjiżna adotta l-liġi tal-identità tal-ġeneru, liġi li poġġiet lil pajjiżna fuq quddiem nett fejn għandu x'jaqsam protezzjoni ta' persuni intersex u ħarsien ta' drittijiet għal persuni LGBTI. Min mistoqsija parlamentari jirriżulta li qabel l-introduzzjoni tal-liġi f'pajjiżna kien hawn 21 persuna li bidlet il-ġeneru tagħha. Bl-introduzzjoni tal-att 540 f'April li għadda l-ammont tela għal 57 persuna. Din il-liġi neħħiet rekwiżiti li kienu abbużivi fil-liġi ta' qabel, fosthom il-bżonn li biex mara jew raġel ikunu meqjusa skont il-ġeneru li jidentifikaw l-iktar miegħu iridu bilfors jgħaddu minn operazzjoni. Dan it-tarif ħareġ f'ġimgħa li rapport ta' ILGA Europe poġġa lil Malta bħala l-iktar pajjiż fl-Ewropa li jirrispetta persuni LGBTI. Fil-fatt, il-liġi dwar l-identità tal-ġeneru hi biss waħda minn bosta li l-Gvern introdotta fi żmien 2.5 snin. Dawn l-avvanzi kbar li jagħmel pajjiżna fejn għandu x'jaqsam persuni LGBTI huma riflessa wkoll fil-61 koppja li daħlet fl-Unjoni Ċivili, b'5 minnhom ikunu f'Għawdex. 10 koppji jażlu li jidħlu f'Unjoni Ċivili barra minn Malta filwaqt li rreġistraw l-istatut tagħhom f'pajjiżna. Min-naħa l-oħra kien hemm 12 koppja tal-istess sess li żżewġet barra minn Malta u rreġistrat l-istatut tagħha f'Malta. Minn dawn kien hemm koppja waħda biss li talbet li tkun ikkunsidrata għall-adozzjoni.